Min dejjem kellu għal-qalbu l-Knisja u l-fidi Kattolika u min dejjem kien affaxxinat bl-arkitettura reliġjuża, tant li ddeċida jagħmel minjatura ta' knisja fid-dar tiegħu stess. Joe Ketkuti hu bniedem li ddeċida li jaqgħad il-fidi tiegħu mad-delizzju li għandu u b'dan ħoloq replika tal-Bażilika ta' Santa Marija tal-Mosta, ir-raħal li fih għex u trabba. Ketkuti spjega ma' Net News li ilu dawn l-aħħar 8 snin jaħdem fuq din il-minjatura bl-għajnuna ta' diversi dilettanti bħalu li jennuh bih ġarhom. Il-minjatura ila għandi 8 snin. F'da xogħol kif għedlek qatt minn tlest u naraw hekk il-bambin is-sena d-dieħla x'sa nżid ma' din il-minjatura li għandi. U sostna li delizzju bħal dan ma jaqaf qatt u dejjem jaħseb kif se jespandi l-proġett tiegħu, tant li matul is-sena li għaddiet għamel estensjoni sabiex ikun jista' jarma l-istatwa ta' Santa Marija kif ukoll żied kamp nar mal-minjatura tiegħu. Dis-sena kelli f'moħħi li nagħmel paviment estensjoni tal-Knisja Minjatura li s-sena li għaddiet ma kellix. Joe Ketkuti sostna li dan id-delizzju kollu grazzi għall-familja tiegħu u trabbija reliġjuża li tawh li fi kliem għamluh il-bniedem li hu llum. Apparti fil-Mosta l-festa tal-Assunta tiġi ċelebrata f'Imqabba il-Qrendi il-Gudja ħalaxa ħadd-Sardu Raba Tawdex. Min-naħa l-oħra fl-Imġarru ħad-Dingli, il-festa ta' Santa Marija tiġi ċelebrata fit-18 ta' Wissu li ġej.